Kiena raġel jgħix l-hawn ftit bibien il-fuq minn tal-kazzetta il-bisu fin ix-xamm u jfuq il-bot miexi somm il-martu la pranzetta kien tal-flus u benestant mill-kbar Alla jafirlu kem kien raġel sew miskin kultant warrab sol tal-fqar darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl u għajr is-sodda kies ma ssib xejn imbagħad l-istorja intesiet in-nies ħasbet li kien miet u tgħidx kemm ivvinta lajkiet fuq u tgħidx kemm talab l-arċipriet biex jinħafrulu idnu bit u organizza ġabra żgħira għall-ruħu. Jgħidu kien raġel jgħix l-hawn beda ħajja ġdida l-bogħod minn dawn familja oħra u anki identità mingħajr ma ħadd kien jaf fil-verità darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl rikordju tiegħu fadal biss id-dejn imbagħad l-istorja intesiet in-nies ħasbet li kien miet u tgħidx kemm ivvinta lajkiet fuq u tgħidx kemm talab l-arċipriet biex jinħafrulu idnu bit u organizza ġabra żgħira għall-ruħu dwar ir-raġel li kien jgħix l-hawn li kulħadd ħaseb li kien heb jew miet l-istorja nafa jien u issa int qis li somma lik dan is-sigriet. Xi ġmien